It-temp instabli ħassarat ta' purċissjonijiet tal-ġimgħa l-kbira, ir-riħ mill-punent Majjistru baqa' jonfoħ forza 5 għal 6. Inkwiet ieħor għall-organizzaturi tas-16 purċissjoni bejn Malta u Għawdex kienu l-ħalbiet iżolati ta' xita li f'xi mumenti ħasdu għaliex ġew bla mistenni wara perjodi bix-xemx. Kienu l-erba' lokalitajiet f'Għawdex ix-Xara, in-Nadur, il-Parroċċa ta' San Ġorġ fir-Rabat u ż-Żebbuġ li l-ewwel ħabbru li qegħdin iħassru l-purċissjonijiet. Sa minn kmieni wara nofsinhar ħabbru l-istess deċiżjoni għatta lokalitajiet f'Malta. Oħrajn bħaż-Żejtun, in-Naxxar u l-Belt ħadu deċiżjoni li l-purċissjoni ma toħroġ fl-aħħar mumenti. F'postijiet oħra bħal Ħalqormi, Bormla u l-Mosta il-purċissjoni ħarġet kif ippjanat waqt li l-Isla, il-Birgu u Ħalluqa qassru r-rotta. Unika fraħal ġdid. Il-purċissjoni ma saritx fuq barra kif ippjanat. Il-kobor tal-Bażilika ippermetta li l-purċissjoni ssir fuq ġewwa tal-Bażilika bl-istatwi tal-ġimgħa l-kbira biss. Din ħadet forma ta' via sagra, akkumpanjata minn innijiet sagri, talb u qari mill-Bibja. Il-qofol ta' tifkira tal-Passjoni u l-Mewt ta' Ġesu ntlaħaq fil-knejjes għal-ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar, b'ċelebrazzjoni li matula fost l-oħrajn inqara ir-rakkont tal-Passjoni skont l-Evanġelista San Ġwan u saret l-adorazzjoni tas-Salib. Wara, mill-artal tar-repożizzjoni nġib is-sagrament biex saret qarbin. TVM News osserva li l-ħamis fil-għaxija u l-ġimgħa filgħodu il-kundizzjonijiet tat-temp affettwaw ukoll il-preżenza tan-nies fil-knejjes u fid-drawwa tas-Seba' Visti.